Fil-programm Folji l-eks Ministru Nazzjonalista l-Perit Michael Falzon jispjega għala numru ta' deputati nazzjonalisti jibqgħu ma jitkellmux minkejja li jixtiequ jagħmlu dan. Hemm numru ta' MPs illi qegħdin kwieti u ma jitkellmux fil-pubbliku għax jekk inkellimhom ras imras jiftħu qalbhom għax qed jgħidu isma' jiena rrid nibqa' il-karriera tiegħi ma rmejtix. Il-kummenti tal-Perit Falzon saru wara li Jeffrey Policino Orlando fil-Parlament għalli kien hemm min tal-inqas 10 deputati nazzjonalisti li xtaqu jivvutaw mal-oppożizzjoni fuq il-mozzjoni ta' Richard Kakija Karwana. Minkejja dan skont Falzon il-problemi fih dan il-Partit Nazzjonalista mhumiex it-tort ta' numru ta' deputati. Di kombinazzjoni li dawn l-affarijiet ġraw taħt it-tmexxija ta' Lawrence Gonzi, issa jekk hawn min jaħseb li din kombinazzjoni u miskin kemm mhux sfortunat Lawrence Gonzi għax ġralu hekk, naħseb illi mhux qed jagħmel assessment bilanċjat tas-sitwazzjoni. L-istess Falzon ikompli jgħid li mhux soluzzjoni li l-Prim Ministru ta' kull darba isejjaħ vot ta' fiduċja. Di li kull darba jsejjaħ vot ta' fiduċja u ma tivvotaw li kien qed issir daqsxejn waħda imbarazzanti. Skont l-eks Ministru Nazzjonalista, Lawrence Gonzi qed jagħmel hekk bi skop wieħed. Issa illi id-determinazzjoni tal-Prim Ministru illi jibqa' fil-gvern sal-ahhar tat-term saret xi ħaġa ovvja għal kulħadd u naħseb illi saret issa has turned into a weakness. Minkejja dan, il-pols tal-poplu huwa differenti. Jiena ngħid li hawn perception fil-pajjiż il-Prim Ministru tilef il-kontroll u tajjeb jew ħażin dil perception diffiċli biex issa joħroġ minnha Lawrence Gonzi. Min-naħa l-oħra b'referenza għal kundanna li saret mill-Eżekuttiv Nazzjonalista lil Jeffrey Policino Orlando, Ġeżmit Muljet u Franco De Bono, id-deputat nazzjonalista Robert Arrigo jgħid lill-Gazzetta llum li huwa ma jaqbilx ma' politika li tikkundanna. U b'referenza għal dikjarazzjoni li jagħmel huwa stess aktar kmieni din is-sena dwar is-sitwazzjoni tal-Gvern, Arrigo qal li forsi issa il-panċer qiegħed fuq rot oħra.